Enemolta qed taħdem biex tkompli tejjeb il-kwalità tas-servizzi tal-elettriku tagħha f'Għawdex b'konnessjonijiet ta' cables u substations ġodda u xogħlijiet oħra ta' titjib fin-netwerk. Ħabbru dan il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri li ddiskutew il-proġetti tad-distribuzzjoni tal-elettriku li għaddejjin f'Għawdex. Bħalissa Enemolta qed qiegħed cables ġodda ta' 11 kV taħt l-art fin-Naduru l-Bajja tax-Xlendi bħala parti minn proġett nazzjonali biex iżid aktar minn 70 km ta' konnessjonijiet ġodda bejn ċentri ta' distribuzzjoni u substations li jipprovdu l-elettriku li lokalitajiet differenti madwar il-pajjiż. Il-proġett se jinkludi wkoll xogħlijiet simili fuq cables ġodda fix-xara li se jibdew fix-xhur li ġejjin. Permezz ta' dawn il-konnessjonijiet ġodda Enemolta qed iżid il-kapaċità, ir-reżiljenza u l-flessibilità tas-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku biex tnaqqas ir-riskju ta' interruzzjonijiet fin-netwerk filwaqt li tnaqqas il-ħin li fih tingħata lura l-provvista meta jinqalgħu diffikultajiet bħal dawn. Il-Ministru Dalli spjegat li dan it-titjib huwa essenzjali fil-ħidma lejn servizz tal-elettriku ta' kwalità ogħla għal familji u negozji f'Għawdex. Qegħdin nitkellmu dwar aktar minn 70 km ta' cables qegħdin jitqiegħdu sew f'Malta u anke f'Għawdex biex naraw li nkunu qegħdin insaħħu s-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku tal-pajjiż kollu kemm hu. Aparti tqiegħed ta' cables hawnhekk f'Għawdex qegħdin naraw ukoll li nagħmlu substations ġodda kif ukoll qegħdin jiġu rinforzati wkoll substations eżistenti flimkien ma' xogħol ieħor ta' rinforzar. Il-Ministru Camilleri spjega li bħalissa Enemolta għaddejja b'diversi xogħlijiet f'Għawdex biex tissaħħaħ is-sistema tad-dawl fil-Gżira Awċija. Se nkunu għaddejjin b'dawn il-proġetti konġunti sabiex fl-aħħar mill-aħħar naraw li r-residenzi ġewwa Għawdex ikollhom sistema u saħħa ta' dawl aħjar, però aktar minn hekk ukoll f'każijiet ta' inċidenti jkun hemm ukoll il-possibilità li jinqalbu s-circuit sabiex propju wkoll is-sistema tad-dawl tibqa' taħdem b'mod aktar effiċjenti u anke l-ħsarat ikunu propju jistgħu jiġu msewwija b'mod aktar spedit.